Il-kumpanija Gazan se tipprova toħroġ mid-deal tal-Electrogas hekk kif il-kontroversja marbuta ma' dan il-proġett tal-Power Station qed tkompli tikber. Fi-stqarrija mill-grupp Gazan intqal li fid-dawl tal-kontroversja dwar dan il-proġett u irrispettivament mill-fatt li m'għamlu xejn ħażin, iddeċidew li jidentifikaw it-toroq kollha biex joħorġu mill-proġett u ma japprofittaw bl-ebda mod minn dan l-investiment. Fl-istqarrija firmata miċ-Chairman Joe Gazan u l-Kap Eżekuttiv Mark Gazan, il-kumpanija qalet li ma rċivit l-ebda dividendi għall-investiment fl-Electrogas u li kienet irreġistrat biss telf. Il-kumpanija Gazan għandha sehem ta' 11.72% fil-konsorzju tal-Power Station tal-Gas, proġett li ilu għal żmien twil jaffronta allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni li wħud minnhom qed joħorġu wkoll fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Gazan Enterprise hija waħda mit-tliet kumpaniji mmexxija minn Maltin li investew f'dan il-proġett tat-tanker tal-gass, dan flimkien mal-familja Fenech ta' Thomas Group u l-familja APA Bologna. It-tlieta flimkien għandhom Gem Holdings li għandha sehem ta' 33% fil-proġett Electrogas. Il-ġganti Ġermaniżi Siemens u l-Kumpanija tal-Enerġija tal-Istat tal-Azerbajġan Sokar għandhom il-bqija tal-isma f'dan id-deal. B'reazzjoni għal din l-aħbar l-Aqda Repubblika tqis li mhux biżżejjed li l-familja Gazan tiddikjara li qed tara kif toħroġ mill-Electrogas u qed tistenna li l-kumpaniji involuti f'dan id-deal wettqu l-obbligu tagħhom biex jinħatt dak li sejħu monument ta' korruzzjoni li Daphne Caruana Galizia ħalset għalih bħajjitha.